xbija ta' Mose id-dawl ħireġ minn wiċċu u li n-nies ma jistgħux iħarsu lejh għaliex kellu twavel tal-liġi fidejh, għaliex kellu l-kelma talla fidejh, għaliex kien għadu kif tkellem ma' Alla, kien għadu kif iltaqa' ma' Alla. Hija għalina sejħa lina l-koll, hija sejħa kbira biex iżbuħija tagħna d-dawl joħroġ minn wiċċna jkun dak li jiġi mir-relazzjoni tagħna ma' Ġesu, mir-relazzjoni tagħna ma' Alla. Hekk illum ngħixu f'dinja li tafas ħafna fuq iżbuħija, l-importanza tas-sabiħ. Is-sabiħ iqarribna lejn Alla tassew verament. Imma s-sabiħ mhux biss dak li jidher, imma s-sabiħ u l-iktar importanti u l-iktar fundamentali u dak li joħroġ minn ġewwa. Is-sabiħ li joħroġ mill-qalb u li jirradja l-bqija tal-persuna. U dan is-sabiħ għalilna l-ewwel qari jiġi jekk aħna jkollna l-kelma talla, jekk aħna jkollna fidejna l-kelma talla, fi kliem ieħor jekk aħna naqrawha, jekk aħna nisimgħuha, jekk aħna nħalluha tinfluwenzana, jekk aħna nħalluha tbidlilna ħajjitna, jekk aħna d-deċiżjonijiet u l-għażliet tagħna tal-ġurnata ikunu mibnijin fuq il-kelma talla, jekk il-kliem tagħna, il-mod kif nitkellmu, il-mod kif nittrattaw ma' xulxejn, il-mod kif inħarsu lejn xulxejn, fir-relazzjonijiet tagħna inħallu lilna nfusna niġu mdawla minn din il-kelma. Ikun nistgħu ngħidu li dan kien dum Mikiel. Ikkont induna li hu bniedem ta' Alla għaliex għax kien bniedem li jisma' li jimmedita jirrifletti u li jgħix il-kelma talla. Kemm għandna bżonna llum, bo speċjali aħna s-saċerdoti. Kemm għandna bżonn tal-ħin ma' Ġesu. Kemm għandna bżonn inħallu lil Ġesu jimlina bid-dawl tiegħu, biż-sbuħija tiegħu, bit-tama tiegħu, bil-ferħ tiegħu biex imbagħad inkunu nistgħu naqsmuh, nixxerjawh, nikkondividuh mal-oħrajn. Kemm huwa adattat l-ewwel qari tal-lum għall-okkażjoni li qegħdin niċċelebraw, kemm tagħti tama persuna li hija mimlija balla, kemm tkun tassew xbija ta' Marija ommi t-tama, Marija li ġġor fiha lil Ġesu, Marija li tirradja pożittività u ottimizmu, dik il-persuna li tiltaqa' ma' Ġesu, kemm kien jagħti tama dum Mikiel. Żgur li uħud minna jekk mhux ħafna minna kellhom iċ-ċans jitkellmu miegħu dan is-saċerdot. U l-karatteristika tiegħu sabiħa ma kienx biss l-empatija li kien kapaċi jifhem id-tbatija tiegħek għax hu stess ukoll kien jgħaddi minn ħafna tbatija. Imma ma kienx biss din il-kapaċità, forsi hija kwalità li llum nafsu ħafna fuq l-empatija li wieħed jifhem, li wieħed iħoss mal-ieħor, ma kienx jaqafhem dum Mikiel, ma kienx jaqafhem. Għalih ma kienx biżżejjed l-akkoljenza li xi ħadd jilqa' lil xi ħadd u jħobbu kif inhu le. Imma għalih kien hemm bżonn ukoll ta' direzzjoni li jagħti direzzjoni. Dum Mikiel kien bniedem li kull esperjenza tal-ħajja li n-nies jgħaddu minnha kien kapaċi jurihom lil Alla fiha u jqarribhom lejn Alla. Ikellimna fuq Alla fl-esperjenza li nkunu għaddejjin minnha. X'irid Alla minni f'din l-esperjenza li għaddej minna, anki l-esperjenzi ta' dbatija. Kien bniedem nistgħu ngħidulu direttiv, kien bniedem li jagħti direzzjoni, ma kienx bniedem sempliċement empatiku, bniedem li jħoss u jifhem xi tħoss il-persuna l-oħra, imma kien bniedem li kapaċi jtik direzzjoni. U għalhekk kien infittex dum Mikiel, għax kien jagħti direzzjoni. U d-direzzjoni kienet dejjem skont il-kelma ta' Alla. Jekk tkun din id-direzzjoni, allura jiġri dak li jseħħ fil-Vanġelu. Il-Vanġelu tal-lum ikellimna dwar it-teżor moħbi falqa u jkellimna wkoll dwar il-ġawra prezzjuża illi dawn iż-żewġ persuni tal-paraboli jagħmlu kull ma jistgħu jistinkaw jaħdmu biex jiksbuhom. Għaliex għax indunaw li l-ġid kollu li kellhom ma kienx biżżejjed. Kien hemm bżonn ta' xi ħaġa iżjed, kienu qishom jien, qishom aħna. Aħna għandna ħafna affarijiet imma nindunaw li dak li għandna mhux biżżejjed, tonqos xi ħaġa. Hemm ġawra iktar prezzjuża li rridu nfittxu li rridu nsibu, hemm teżor moħbi li għadna rridu nħaffru għalih. Kollha kemm aħna ngħixu din l-esperjenza. Hemm xi ħaġa iżjed affarijiet li għandna ħaġa. Sibu hemm li għadna aħna ngħixu hemm xi
għandna bżonna. U Don Mikiel kien kapaċi jgħinek tħaffer. Don Mikiel kien kapaċi jgħinek is-sejb jew almenu tilmaħ taħt il-ħafna trab, taħt il-ħafna imbarazz ta' ħajtek, tilmaħ il-bżonn ta' Alla, tilmaħ it-teżor li hemm ġewwa fik fil-fond ta' qalbek illi huwa Ġesu, illi huwa Ġesu. Ejjew nitolbu lil mulej il-lejla il-koll flimkien bl-interċessjoni ta' dan is-saċerdot għaddejs. Għalina s-saċerdoti b'mod partikolari, ma mhux biss għal-ġenituri, għalina l-koll, imma nixtieq li lejla nitolbu għalina b'mod partikolari biex nerġgħu niskopru dak illi kien jgħix Don Mikiel, biex nerġgħu mmorru għal dak li hu l-iktar bażiku għall-ABC tal-ħajja nisranija u tal-ħajja saċerdotali. Ejjew nitolbu l-koll flimkien biex l-Ewkaristija tqarribna lejn Ġesu. Ejjew nitolbu l-koll flimkien biex meta nirċievu lil Ġesu tinbidel xi ħaġa fina. Mhux sempliċement qarbint u tlaqt il-barra, mhux sempliċement smajt il-kelma u tlaqt il-barra u s-sija ta' qabel qudiesa preċiż bħal dik ta' wara. Xi drabi s-sija ta' wara l-qudiesa tkun ar minn dik ta' qabel. Ma jinbidel xejn. Ejjew nitolbu lil mulej biex l-esperjenza li għamel Mosè, il-kelma talla fidejh li ġibu daw, li ġibu jiddi. Isseħħ ukoll xi ftit fina kif seħħet fil-ħajja ta' Don Mikiel.